Tita Xurilu, Hannah Smith, tifla 14-il sena min Renjunit, instabet bl-ħajja id-dar taħħa, wara kienet vittma ta' cyberbullying minn persuni anonimi għal xhur sħaħ. Jista' jkun li wasal iż-żmien li jsiru kampanji aktar qawwin dwar il-bullying li jsir b'mod virtwali minn fuq il-computer, fl-iskejjel qed isiru biżejjed kampanji dwar dan is-suġġett, u l-ġenituri huma konxji ta' din il-problema. Ndiskutu is-cyberbullying nhar ħamis fid-9 ta' filgħaxija waqt sfera fuq F-Living.